Permezz tal-proġett magħruf bħala Medsun Med, ġiet varata diskussjoni mifruxa fuq 4 tiem li fiha esperti Maltin u Tuneżini qed jiffukaw fuq l-ispeċijiet aljeni fis-settur tas-sajd. Speċi aljeni huma annimali u pjanti li jiġu introdotti aċċidentalment jew apposta fl-ambjent naturali fejn normalment ma jkunux jinsabu u dan iħalli effetti negattivi fuq dak l-istess ambjent naturali. Din l-inizjattiva se tkompli tkabbar l-arfien u l-esperjenza dwar l-isfruttament tal-ispeċijiet aljeni madwar il-Mediterran, fosthom il-Granċ Blu. Il-laqgħa qed issir f'pajjiżna wara s-suċċess tal-laqgħa tal-Kumitat ta' Koordinazzjoni tal-Proġett li saret fit-Tunezija f'Diċembru 2022. F'dan il-proġett qed jieħdu sem l-Italja, il-Libja, it-Tunezija u Malta. Is-Segretarju Parlamentari għas-Sajd, l-Akwakultura u d-Drittijiet tal-Annimali Alicia Buġeja Sajd fetħet id-diskussjoni. Hija qalet li dan l-avveniment se jservi ta' opportunità għal pajjiżi imsieħba sabiex flimkien jiddiskutu u jitgħallmu mill-arfin ta' pajjiżi oħra fil-waqt li jibnu sħubijiet ġodda biex ikunu jistgħu jindirizzaw l-isfidi futuri. Bħala pajjiż aħna dejjem nibbenefikaw meta nagħmlu riċerka ma' pajjiżi oħra. F'dan il-każ bil-proġett tal-Medsun Med flimkien mal-partners Tuneżini qegħdin inħarsu sabiex nistudjaw aktar l-ispeċi aljeni li għandna fl-ibħra Mediterran. Inħares il-qudiem sabiex permezz ta' din ir-riċerka naraw kif anke dawn l-ispeċi aljeni jistgħu jibdew jinqabdu mis-settur tas-sajd u anke joħolqu niċċa ekonomika ġdida fl-ekonomija tagħna.